Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għal del-podcast tal-lum. Nibda bil-insemmilu l-sponsors tagħna, il-patrickprince.com, isibu diversi printers, affarijiet oħra u aċċessori, kif ukoll filaments b'kull kulur li tixtiequ. Xmun caterers għal diversi affarijiet, jekk kolkom xi parties, isibuhom diversi ħwienet ukoll. U 302 Motors għall-aqwa karozzi u jigwidawkom għax vera nista' l-ostja u dejjem ikollhom karozzi vera in pristine condition. Mela, il-podcast tal-lum ma' David, xanna David. Right, Sajan, kif aħna xwin? Mux ħazin, kif Alla jridna? Le, mill-li jider, kollu sew jider. Mela, Big Bang jew Big Bounce? Xisma, illumet li peress li nitkelmu ħafna fuq il-ħajja barra d-dinja, all right? Naħseb tajb nimmorru fil-bidu u naraw, okay? Kif l-univers żviluppa biex il-ħajja titfaċċa fih. Alright? Issa rridu nifhmu li l-għu nisan kemm meta nitkellmu fuq l-univers, palma taf inti isemmu ħinijiet twal ħafna, żminijiet blaqis, alright? Kobor blaqis, okay? U dawn jistgħu jkunu Sajan naqra diffiċli biex aħna taf inti nivvisualizzawhom. Għax pereżempju jekk jiena ngħid l-univers sar mill-Big Bang, mill-esplużjoni tal-bidu, sar 13.7 biljun sen ilu. All right? Verament xi fisser dan? All right? Għax tant huwa żmien kbir dan, laqas biss nistgħu nimmaġinawh. Aħna tittifhem li aħna bnedmin li forsi ngħixu jekk inkunu fortunati mit-sena. All right? Allura l-età tagħna ħdej dan iż-żmien Muwa xej. Atra floċeja. Eżattament. Allura huwa diffiċli ħafna għalina biex nivviżwalizzawh. Però palma nafu llum, okay? Palma nafu llum għandna ħafna teleskopji fl-ispazju, alright, għandna ħafna teleskopji fuq l-art. Illum tant qed tikber it-teknoloġija li t-teleskopji li għandna fl-art qed ikunu li qed jibnu issa huma iktar b'saħħithom milli dawk li hemm fl-ispazju. Terġa'? Avoli għanna per eżempju il-James Webb per eżempju, illum is-Subaru teleskop huwa b'saħħtu daqsu. Stja. Għaliex juża algorithms tal-kompjuter biex jiffiltra in-noise kollu l-istorbju kollu tal-atmosfera. Iġbir meta inti tkun qed tħares minnu da, ineħħilek it-taħwit kollu li jkun hemm tad-dawl tal-atmosfera. Iġbint isek tara minn ġo vacuum, il-light pollution kollox ineħħilek. Allura inti tara vera ċarbieħ. Ok? U ovvjament huma ħafna irħas biex tibnihom, irħas meta tnejdu irħas, xorta huma ħafna flus. Ma tix toqgħod għandek l-ispejjeż tax-shuttle. Biex ittellaħħom tar-rocket. Dana biex ma rridux ninsew li għam 10 biljun il-James Webb. U ġabi ħsara? Mhux biħsara, ma ifimni hemmhekk diffiċli biex issewwih jekk jiġri xi ħaġa għax qiegħed il-bot ħafna. Qiegħed il-bot kważi daqs iktar mill-qamar. Allora diffiċli biex titla' u ssewwih, mentri jekk fuq id-dinja, ovvjament jekk jiġri xi ħaġa mill-ewwel tista' ssewwih. Issa u nafu kif nafu li kien hemm din l-esplużjoni tal-bidu. Waħda mill-affarijiet li nafu huwa li permezz ta' dawn it-teleskopji, aħna osservajna l-eku tal-esplużjoni. Issa l-eku tal-esplużjoni kif osservajnieh? Ovvjament, naraw
li ħafna mill-galassiji naraw il-galassiji u l-istilel u s-sħab tal-gassijiet li hemm fl-ispazju kollha qegħdin, alright, itiru l-bot veloċità kbira. Alright, palma jiġri meta jkollok esplużjoni, veru, il-materjali tirma kullum kien. Minn barrek għandna dawk li ngħidulhom ir-radio telescopes, għaliex it-teleskopji li jaħdmu bil-lentijiet dawk jaraw id-dawl. Imma t-teleskopji li jaħdmu bil-radju li kunu qishom widnej kbar, alright, li kunu qishom widnej kbar, dawk jaqbdu ir-radio waves. Jaqbdu r-radio waves. U l-vantaġġ tagħhom ma' radio waves li l-radio waves, alright, nistgħu naqbduhom minn bot kbir ħafna. Alright? U nistgħu nosservaw ukoll fenomeni ta' galassiji qed jaqbtu, jisplodu, stilel ukoll jisplodu. Alright, għax daw jitfaw ħafna radio waves. Supernova affarijiet hekk eħe. Alright? U permezz tagħhom nistgħu anki nkejlu kemm qegħdin il-bot. Xtaqt insaqsik. L-univers ma jikbirx unified? Sawa, ġifieri mhux ma jikbirx eżatt bl-istess ritmu u Mistoqsija tajba di, u dan. Allura bħal esplużjoni ħatmur l-hemm u law ġifieri ħatmur kullum kien l-esplużjoni. Imma jista' jkun mbagħad it-retracts. Ħannaraw. Mela din mistoqsija tajba x'inti tkellimt fuq xi ħaġa li jgħidula bil-lingwaġġ xjentifiku jgħidula anisotropi. Anisotropi jfisser. Ma tdullix għal-irsi. Anisotropi tfisser li kif qed inti l-esplużjoni, alright, meta splodiet ma kienx uniformi. Kien hemm postijiet fejn tlew ħafna bil-materja, postijiet oħrajn li tbatlu. U din osservaw aħna, fil-fatt hemm min jemmen li anki aħna fejn qiegħda l-galassija tagħna qiegħda ġo void. Alright? U meta nħarsu lej il-clusters tal-galassiji, għax il-galassiji meta nħarsu lejhom, alright, ukoll qegħdin f'gruppi. Alright? Pereżempju aħna qegħdin fil-local group. Aħna l-Andromeda u hemm xi nofs tużanna galassiji oħrajn. U mbagħad hemm pereżempju l-Virgo cluster li hija grupp ta' galassiji oħrajn qegħdin xi 70 miljun light year il-bot. Alright? Bejniethom ovvjament hemm wesat ta' spazju enormi li ftit li xejn jkun l stillel fihom dawn. Alright? Iġifieri l-esplużjoni ma kienitx uniformi kif qed inti. Alright? Ma kienitx uniformi. Issa, meta dina wkoll irnexxielna nosservawha minn satelliti jisimhom COBE u WMAP. Daw kienu żewġ satelliti li urew kif li immappjaw għamlu mappa tas-sema u urew il-distribuzzjoni, alright, il-distribuzzjoni tal-sorsi ta' radio waves, alright, u ta' microwaves, ġvit enerġija. Minn barrek kejlu wkoll kemmu kiesaħ l-spazju, alright, u sabu li l-spazju huwa kiesaħ huwa xi 2.7 Kelvin huwa kiesaħ ħafna l-spazju, alright? U meta da għamlu l-kalkoli, indunaw li meta indunaw li l-kalkoli tagħhom kienu tajbin li biex l-univers kesaħ kollu sa 2.7 Kelvin ridu jgħaddu 13.7 biljun sena. Alright? Minn barrek bdejna nosservaw ukoll li iktar ma nħarsu lura, alright, lej dawk il-galassiji li qegħdin il-bot, alright, dawn aktar qed jiġru. Mela da jfisser li daw kienu l-ewwel galassiji li ffurmaw, alright, u li ġew sparat il-barra mill-esplużjoni, li baqgħu sparat il-barra. Għax iridu nifhmu, sajanu di ħafna nies ma jifhmuhiex li meta l-esplużjoni tal-bidu l-Big Bang saret, ma fformax biss il-materja, ifforma l-spazju. Isna għandna bużżieqa. Għalhekk jgħidu l-inflation. U l-bużżieqa inflated, ġifieri intefħet u ntefaħ l-ispazju, alright, bil-materja, alright, imwaħlin qishom fil-bużżieqa. Gluons u affarijiet oħra. Eżattament, imwaħlin fil-galaxies u hekk, imwaħlin f'x'ismu hawn. Alright? U l-galaxies ma ffurmawx mill-ewwel, ħadu diversi miljuni ta' snin biex iffurmaw. Alright? Għaliex għax fil-bidu tant kienet għolja t-temperatura li l-materja ma
ma setax. Tiġi stable. Ma setax kienet instabli. It-tebra kienet biss kifet tinti gluons, alright, fil-fatt jgħidulu quark gluon soup. Jgħidulu quark gluon soup. Alright, dan mbagħad ġara. Dan mbagħad għamel condensation, naqset it-temperatura u ħarġet il-materja. Format il-materja, u bdew jiformaw l-atomi. Ovvjament, l-iktar atomu sempliċi li forma huwa l-ċken wieħed tal-idroġenu. Hydrogen, nejwa. Allura formaw. Eżatt, allura formaw ħafna sħab tal-idroġenu, u mbagħad daw il-sħab tal-idroġenu bdew jaqgħu fuqhom nifushom u bdew jippressaw in-nofs u bdew jiffurmaw l-istilel, l-ewwel stilel. U l-ewwel stilel mbagħad iffurmaw flimkien biex iffurmaw l-ewwel galassiji. Alright? Sa 200 miljun sena wara li forma li esplodiet 200,000, skużani, sa 200,000 sena wara li format l-esplużjoni, alright? Stajna naraw x'inhu jiġri. Okay? Però minn 200,000 sena l-ġewwa ma nafux ġara. Għalix 200,000 sena l-ura. Ma nafux ġara. Għalix kien mimli sħab tal-gass. Kien il-dawl li ġej minn hemm blokkat. Għadna nistgħu nosservaw xi ħaġa jew xejn. Ma nistgħux. Dak huwa cut-off, ma nafux ġara hemmhekk. Għandna modelli ta' x'ġara, jiġifieri għandna l-modelli u l-modelli jaqblu, tifhem? Imma osservazzjoni diretta ma nistgħux nagħmlu hemmhekk. Għaliex kien hemm wisq sħab. Alright, palma meta jiġri meta jkollok l-isħab fuq wiċċ id-dinja u ma tistax tara x-xemx. Alright? Mbagħad ovvjament beda ċiklu. Issa, ħafna nies bdew jaħsbu jgħidu isma', mela di tidher li hija xi ħaġa spjegata, okay? U l-univers kif espanda pal-bużżieqa, alright? U formaw il-galassiji, formaw il-clusters tal-galassiji, il-gruppi tal-galassiji, u baddew jiformaw il-galassiji waħedhom, il-sistemi solari, u d-dinjiet. Ok? Però, skużani, rridu nifmu ħaġa importanti wkoll. Li fil-bidu, fl-ewwel 3 biljun sena, forsi fl-ewwel 2 jew 3 biljun sena, ħafna mill-materja kienet idroġenu u atomi ċkejknin. Per eżempju, ma tantx kien hemm metalli. Għaliex il-Big Bang ma tantx ifforma metalli tqal. Alright? Allura u kemm xejn diffiċli li jkollok il-ħajja fl-univers fil-bidunet tal-metaforma fl-ewwel 10 biljun jew 3 biljun sena. Għaliex għax ħafna mill-ħajja tagħna hija bbażata qed nitkellmu fuq il-ħajja bħal tagħna issa. Alright? Fuqha rridu nitkellmu sajjana x'lila għandna evidenza. Eżatt. Imma jekk inqisu l-ħajja pereżempju trid il-karbon. Alright? Il-karbonju. Alright? Għandha bżonn il-kubrit, għandha bżonn l-ossiġnu, għandha bżonn ftit ħadid. Alright? Għanna bżonn il-magnizju, għanna bżonn il-sodium, għanna bżonn daw kollha. Daw formaw wara. Għaliex il-proċess tal-Big Bang, alright? Ma produċihomx. Bdew jipproduċu meta bdew jisplodu l-istilel. Issa palma taf inti diġà semmejt il-supernova, alright? L-istilel biex jisplodu iridu jaslu lejn l-aħħar tal-ħajja tagħhom. Però jiddependi fuq kemm huma kbar. Jekk għandek stilla kbira ħafna, ngħidu għandek stilla li hija pereżempju li hija 10 darbit daqs ix-xemx. Dik ħajkollha 50 miljuni ta' snin, alright? ħa taħlil fuel kollu tal-hydrogen tagħha, taħarqu kollu. Allura wara ftit miljuni ta' snin, alright? Tibda, alright? Ikollha dak li jgħidulu l-hydrogen ikun inbidel helium, alright? Il-helium jibda jagħmel il-pressa fuq il-qalba, fuq il-kor, alright? U jkun hemm dak li jgħidulu helium flash, tisplodi. Alright? U meta tisplodi, alright, il-kor tagħha li jkun intela b'ħafna elementi metalli tqal, jisplodi jagħmel supernova u tferrex dal-materjal, alright, mal-univers. Darba kontrajt bdew jitħattu żewġ xjenzati li jista' jkun eżempju minn l-univers inħoloq minn ġo black hole.
Issa, dikija għalix il-interessanti huwa li il-pressures u t-temperaturi tal-bidu, alright, tal-esplużjoni tal-bidu, jixbħu ħafna il-temperaturi u l-pressjoni li għandek bżonn biex toħloq black hole. Ma black hole ikun qed jikkollapsja fuq innifsu. Issa, imma mbagħad hemm ukoll strutturi teoretiċi jgħidulhom white holes. Alright, li huma l-maqlub ta' black hole, minflok li jixbdu kollox lihom daw, jisparaw kollox il-barra. Imma dina rrid noħduha wkoll fl-ambidu ta' teoriji ta' jekk jeżistix univers wieħed jew le. Għaliex waħda mit-teoriji prevalenti tinsi aħna għadna ma tkellimni xejn fuq x'kien hemm qabel il-Big Bang. Waħda mir-raġunijiet hija li ma nafux u l-unika ħaġa li nistgħu nagħmlu hija nispekulaw. Alright? Nispekulaw nistgħu. Waħda mill-spekulazzjonijiet tgħidilna li bażikament hemm dak li jgħidulu multivers fejn inda għandek il-ħolqien permezz ta' inflazzjoni ta' daw il-bżieżaq li huma kollha universi differenti, alright? U li jista' jkollok anki univers li jonfoħlok univers ieħor minnu. B'mod spontanju, kif? Per eżempju, waħda mill-biżat li kellhom ta' CERN kien li joħolqu pressa u temperatura kbira biżżejjed biex joħolqu dik li jgħidula inflation event. Jiġifieri il-bniedem stess joħloq univers, joħloq inflation event. Diġà ħolqu dik xi ħaġa li hija. Huma diġà resqu lej il-qrib ta' kif kien il-materja fil-bidu tal-esplużjoni tal-bidu, lej temperaturi u l-pressjoni tagħhom, però kien hemm ukoll min qed jgħid li jekk ikollhom magni iktar b'saħħithom jistgħu anki joħolqu dik li jgħidula inflation event. Xi 300 darba iktar mix-xemx bħala temperatura. Temperaturi għoljin ħafna. 2012 jew 13 għandekun kienet. Ma niftakarx eżatt. Però li nafu huwa sajan li inti ġieli smajt bil-Quantum Universe żgur li nafu huwa li il-materja għandha ħabta li aħna meta nħarsu lejn l-ispazju naħsbuh li huwa void. Dika mhijiex vera. Alright, meta nħarsu lejn l-ispazju, alright, l-ispazju fil-fatt huwa mimli enerġija. Alright, huwa mimli quantum energy. Alright, dal-quantum energy ġej minn partiċelli li qegħdin jinħolqu u jisparixxu l-ħin kollu. Alright? Din hija parti mill-natura tal-univers tagħna. Għal kif nafu għadi? Nafu għaliex illum stess aħna ġo laboratorju kapaċi nagħmluhom dawk il-partiċelli. Kapaċi nagħmluhom b'dak li ngħidulu il-Casimir effect. Kapaċi nagħmluh permezz ta' żewġ pjanċi nagħmluhom qrib ħafna ta' xulxin, jiġifieri qrib ta' xulxin qed nitkellmu Planck length, jiġifieri 10 to the minus 17 centimeters qrib xulxin. U nindunaw li jibdew jaqbżu l-partiċelli bejniethom. Jaħbtu. Ġo vacuum, Ġo vacuum. Jibdew jaqbżu l-partiċelli. U rnexxinna wkoll, alright, uħud minn dawk il-partiċelli, alright, nkejluhom. Vera nara strambostja. Imma dik hija il-Quantum Universe. Alright? Il-Quantum Universe huwa stramp ħafna. Alright? U jaħdem kważi qisu magic. Anki, insomma, ħja ma naqbdux fuqha. Xkuħani lek tal-danaw, tal-split experiment. Skur, għaliex. Vera stramp. Għaliex, trid tifhem, f'dak il-livell, il-partiċelli huma jaġixxu jew bħala partiċelli, jew bħala mewġ. Interessanti li jaġixxu hekk skont kif tosservhom. Intik mhu stramba, hekk Stramba ħafna. Hija stramba ħafna għax tfisser li aħna għandna ċertu poter fuqhom daw. Jekk tosservhom ħajinbidlu f'wave. U jekk ma tosservhomx jibqgħu particle. Qed tifhem? Issa, però din daw jgħidulhom virtual particles. U inti għandek
għandek każ fej jistaw pratikament qed ngħidu qishom il-partiċelli qegħdin Intelligenti. Jisiru mix-xejn. Intelligenti fl-istessin għax qed tosserva. Il-partiċelli għandhom ċertu ngħidu affinità, mhux intelligenza. Pereżempju jekk tentangilhom flimkien jekk toħloq żewġ photons li huma il-partiċelli tad-dawl, toħloqhom flimkien, all right? U tisparhom il-bot minn xulxin. U tipprova tbiddel pereżempju ngħidew nisparajnihom il-bot minn xulxin. Daqs kemm huwies għall-sistema solari. All right? U waħda minnhom Tibdilha xi ħaġa. bdilnila l-spin tagħha ta' kemm taqgħad. L-oħra tbiddilha. U mhux kollha jkollhom l-istess spin, nux. Le. Ma nafux dik il-connection x'inhi. Imma jridu jkunu nħolqu flimkien. Inħolqu flimkien irid ikunu entangled. Ora illum qed isir ħafna xogħol fuq quantum entanglement għaliex għandu anki użu għal quantum computers, użu għal communication, għandu ħafna ħajkollu ħafna użu dana. Qed fhem dit-teknika, però għadna nibdew fiha. Issa però dawn il-partiċelli ġifieri kif qed ngħidu. Alright? Mela din l-idea li l-univers ifforma mix-xejn hija mhix vera. Alright? L-unika kitbiet li jgħidu l-univers ta' format fix-xejn huma dawk reliġjużi. Alright? Ix-xjenza ma tgħidix di. Ix-xjenza tgħid, alright? Ix-xjenza tgħid ma nafux, però hemm teoriji li jgħidu li jista' jkollok partiċelli li jiffurmaw permezz, alright, ta' attività quantum. Tista' tibbaża dil-ħaġa fuq it-teorija ta' x'ismu ta' Einstein x'kien jismu Madonna. Ta' Newton, action reaction. Action reaction, imma Newton tinsiex, Newton dejjem ħadem fuq affarijiet li huma makroskopiċi kbar. Mhux hekk imma eżempju jekk inti tagħmel action ħajkollok reaction. Ġifieri bil-fors kien hemm xi ħaġa. Imma dak huwa mechanics. At a lower level l-affarijiet ma jaħdmux hekk. At a lower level vera hemm diżorganizzazzjoni organizzata. Jew organizzazzjoni li mhux qed narawha. Għax jista' jkun, għax tinsiex aħna. Għax imbagħad kif taraħhom on a bigger scale, tara l-pjaneti u l-affarijiet u hekk. Alright, jisu kollox unified u uniformi. Mhuwiex laqqas tax issa nitkellmu mhuwiex xejn simmetriku fil-univers. Ma anke mid-dark matter u dark energy hemm affarijiet li ma nafhomx. Sajan il-biċċa jdin li aħna ħafna nies ma jistgħux jaċċettaw li hemm punt fejn inti ma tistax tosservi iktar. U l-quantum universe huwa waħed minnhom da, ħanajdlek sempliċi ngħidlek, kif jiena nista' nosserva elektron. Biex nosservaw nara, irrid nuża d-dawl. Id-dawl minn xi magħmul. Photons. Issa jekk jien nispara l-foton fuq l-elektron, x'ħan nagħmillu l-elektron? Ħanresqu lem. Mela jien qatt ma nista' nosservah fejn kien da. Qed tifhimni? U dik il-problema, l-observation problem. Inti qatt ma tista' tosserva partiċella subatomika, alright? Qatt ma tista' tosservala il-veloċità u d-direzzjoni f'daqqa. Qed tifhem? Daw qatt ma tista' tosservhom. Allura dejjem għandek dak jgħidulu l-uncertainty principle. Qed tifhem ta' Heisenberg. Alright? L-uncertainty principle ta' Heisenberg jgħidlek li ma tistax tkejjel, ma tistax tosserva il-veloċità, alright, u d-direzzjoni f'daqqa, għax jekk inti ħadd tipprova tosserva bid-dawl, ħatolqotha bil-photons, l-elettron ħataħrablek. Qed tifhem? Jiġifieri jidher sissa, ngħidu sissa li dan huwa pont li diffiċli għalina biex dal-pont immorru taħtu. Jista' jkun li wasanna fil-qiegħ. Għax aħna mdorrijin b'avvanz wara l-ieħor veru fix-xjenza, imma min jaf jekk hemmx jekk nkunux wasanna sa post fejn ma nistgħux navvanzaw iktar. U di hija teoretika imma jew. Le li vera. Provi. No, di waħda mill-provi. Waħda ma tħallx fiha daqshekk imma naf li il-Heisenberg principle hija prinċipju. Kif tispara foton l-elettriku. Provata di provata. Jiġifieri m'hemmx bażi fejn morru oltre. Jew għall-inqas għalissa. Għalhekk jiena nara ħajsa diżorganizzazzjoni organizzata on that scale.
Għax eżempju inti għandek, alright, kollox jaħdem fuq vibration. Alright, imma bħal meta kollok ir-rota d-dur, ġifir rota normali, ta' rota, kollok l-spokes, jekk taraħħa hemm il-void bejni, tamma id-dawara, jekk ħaddaħħal idejk, bum, ħatibbounce għal-ura, ġifieri on a level, hemm xi ħaġa li tivvibrate jadda l-affarijiet kollha flimkien, jiena li naraħħa moħħ ma jipproċessaħħix tajjeb. Quantum mechanics huwa diffiċli. Qed tifhem? Jiena naf xi ħaġa fuq, studjajtu at degree physics, ifhem. Imma ma jfissirx li jiena nifmu jew xi espert fih. Qed tifhem? Fil-fatt fejn men stess qal wieħed mill-kbar tal-physics qal min qed jgħid li jifmu l-quantum physics, all right, għandu rasu kbira min jgħid li jifmu. All right, għaliex għax huwa dak li ngħidulu anti-intuitive, imur kontra dak li nafu li huwa normali. Qed tifhem? Dak li hu normali fid-dinja jmur kontrih. All right, ma jaħdimx bħal ma jaħdmu l-affarijiet normali fid-dinja. Imma hemm ċertu affarijiet di bħal meta ngħidu pereżempju aħna tiġri iktar mid-dawl. Nafu li kif inhu ddiżinjat, kif inhu magħmul kif sar l-univers, all right, ma tistax tiġri iktar mid-dawl. Jien mhux qed ngħidlek li ma tistax issib mod kif tgħaddi minn ġo mini jew affarijiet hekk jew warp drive jew mhux qed ngħidlek dawk jien bħal ta' Star Trek jew hekk. Il-wormholes ta' li kien qara Einstein dak minn kien. Il-wormholes jew hekk. Qed tifhem il-wormholes jista' jkollok pockets minn fejn taqbes. Mhux qed ngħidlek hekk għax dak xorta mhumiex qed jiksru it-teorija Einstein dawk huma qed tifhem isek qed tawwiġa mhux tiksirha. Imma ma tistax għaliex għax l-univers hekk magħmul jekk inti tiġri tipprova tilħaq id-dawl tant trid enerġija, all right, li biex tilħaq il-speed of light trid enerġija daqskemm hemm fl-univers. Meta sempliċement dawn huma dawn hemm equations li ma tantx li mhumiex equations tqal ħafna li tista' tagħmelhom u tikkalkula kemm trid enerġija. Qed tifhimni? Di bħal absolute zero. Bħal absolute zero. Ma tistax tinżel sa absolute zero, tista' tinżel sa billionth of a degree viċin l-absolute zero, minus 273.16, ġifieri tista' tinżel minus 273.15999999999 u tibqa' sejjer ma qatt ma tista' tilħu. Għax jekk inti tilħaq l-absolute zero, il-volum ikun zero. Allora jfisser li l-materjal kun sparixxa. Issa dik tikser il-first law of thermodynamics. Matter cannot be created or destroyed. Qed tifhimni? Dawwa il-mod kif inhu magħmul l-univers. Qed tifhem għandu dawk iċ-ċertu limits. Issa għalina l-bnedmin, all right, jien mhux qed ngħid li daw il-limits ma nistgħux hemm iktar fil-futur. Alright, nivvintaw metodi kif nosservawhom, imma sal-lum jidru li huma diffiċli. Qed tifhem? Jiġifieri anke pereżempju jekk niġu nħarsu lejn l-univers, tkellimna fuq l-univers fuq skala kbira, mela issa konna qed nitkellmu fuq l-univers fuq skala żgħira. U kif? Mill-quantum universe jista' anki jiffurmalek il-materja li minnu anki jifforma l-univers. Imma xi ngħidu għall-materja kbira? Alright? Għall-univers għal-fat li 70% tal-materjal fl-univers huwa dark matter u li għandek id-dark energy. Id-dark matter huwa vera jien dark matter naraħ bħal meta jkollok tila u mbagħad l-univers qed jimla fiha. Hekk qed naraħ ħajjena. Id-dark matter nafu li jeżisti biss mill-effetti gravitazzjonali tiegħu biss. Sajan, ma nalebda mod kif niddetektjawh. Għaxe, nsejt minn kienet jaħdem fuq xi ħaġa ta' string theory fuq id-dark matter, nsejt. Kien hemm imma dak hemm string theory, M theory, all right, għandek l-M theory, l-membrane theory, għandek string theory, imma l-string theory ilha issa, Iktar tagħmel sens it-teorija ta' James Gate. Jista' jkun ukoll. String theory ila fuq l-20 sena issa u qatt ma sabu. Baqgħu stagnant fiha. Ma sabux evidenza tagħha. Ma sabux. Jekk tgħidli fuq l-standard model, jiġifieri kif huma mibnijin il-partiċelli subatomiċi,
dal-aħħar nafu li nstabet il-Higgs boson. Higgs boson, Mhux veru. U da ġifieri kienet waħda mill-aħħar biex jinbena il-qafas ta' fuq xiex il-partiċelli li fuqhom huwa bbażat u mibnija l-materja. Higgs boson vera kien nidem interessanti. Ejja. Qed tifhimni Sajan, ġifieri dan stab eventwalment. Pereżempju ftit ilu kellhom il-problema tal-neutrinos. Neutrinos. U sabu evidenza wkoll eventwalment kienu ilhom jfittxu xi 20 years ukoll, għax daw in-neutrinos ishom huma żgħar ħafna. Alright? U kienu jaħsbu li dawn m'għandhomx massa pal-photons. Taħseb pereżempju il-gravitons għandhom bżonn wave? Nafu li l-gravitons aħna l-gravitons usuhom bħala waves, imma gravitons saċ qatt ma ġew. Sorry, irid ikollhom carrier. Jew mhux bil-fors. Pal manda l-photon. Eżatt. Imma l-graviton qed ifittxuh, imma l-graviton qatt ma sabuha. Fil-fatt hemm problema fuq il-gravità għaliex jekk inqisu l-erba' forzi bażiċi tal-univers, alright, għandek il-weak nuclear force. Alright? L-strong nuclear force, alright? L-elektromagnetizmu, alright? U għandek il-gravità. Daw it-tlieta kollha għandhom il-carriers u nafuhom mhux ħażin, pereżempju il-weak nuclear forces, alright? Hemm diversi tip ta' gluons u affarijiet hekk. Alright? Strong nuclear force ukoll. Għaliex meta naqalgħu il-proton minn neutron, pup, nosservawhom. Daw fiċ-ċern, qed tifhem? L-elektromagnetizm nafu li huwa l-photon. Il-graviton minkejja li tellajna satelliti apposta dedikati biex niddetektjaw il-gravity waves, imma il-force carrier ma niddetektjawx. Hemm min jgħid, ġifieri pal-photon imma l-graviton, qed tifhem? Hemm min jgħid li probabbilment il-gravità hija universali, mhux ġast fl-univers tagħna, li jekk jeżisti multivers, hija l-forza li taqqat l-universijiet kollha flimkien. U għalhekk għalina huwa diffiċli ħafna li pereżempju ma manipulawx il-gravità aħna, mhux kapaċi. Jista' jkun li kien hemm xi ħadd tagħmilha? U ma nafu? Ma nafx jekk taf xi l-Byfield effect. Ejja nafna, imma Byfield effect ħafna minna hija bbażata fuq iron wind. Hemm dak l-esperiment li saru ġo vacuum fi Franza u li ġie provat. Insejx kien jismu xjenzat. Jew kien Townsend Brown kien sifer hemmhekk biex jaraw x'ismu. U taħdem asymmetric. Imma inti taħseb di il-tantija xi ħaġa li hija il-kontroll tal-gravità. Tantija xi ħaġa li tista' tgħinna, tantija xi ħaġa fantastika li jekk issiba, alright, ħadd tagħmel rivoluzzjoni. Qed tifhem? Forsi sabuha. Forsi sabuha fil-43. Imma kif ma ħarġitx din? Skoda Works. Richard Mita. Imma kif ma ħarġitx din? Hemm il-karti ħirġin. Għallom 1943 għadha ma ħarġitx din. Għax inti għandek il-paperclip. Paperclip kien hemm żewġ sezzjonijiet ta' paperclip. Kien hemm paperclip fejn ġibna l-xjenzjati li da. Mbagħad kien hemm Nazis. Imma fejn ħadu lil x'ismu hawn Madonna li kien l-Oppenheimer, mhux Oppenheimer, x'ismu hawn. Madonna. Li għamel il-Saturn V, li għamel tal-qamar. Mbagħad għandek li ħadu l-Skoda Works. Tal-Skoda Works. Da Skoda Works jisa Skunkworks tal-Amerika. Issa l-Skoda Works dawk il-fajs ma ħarġux kollha. Issa qabdu ħirġin xi fajs fej kien hemm xi xjenzati li minnhom li kienu rajt danaw li kienu qed jaħdmu fuq proġett Dig Locker. Inti smajt bija Dig Locker, ħafna jgħidu li hija fantaxxjenza. Imma jidher li kien hemm xi esperiment fejn dan kienet jispinjaw xi ħaġa. Bl-spin kienet tifriża il-ħin fejn inti tieqa' minn ikun ġolbel ikun jgħid 30 second delay mid-dinja. Jiġifieri dik kien hemm xi ħaġa iktar
riċenti għal podlack of effect. Daw kollha ġew studjati, il-biċċa xogħol sajjan li nara jiena hija. Għax Richard Mita kien qed jaħdem fuq dil-biċċa tax-xogħol fejn hu kien qed jgħid li bil-electromagnetiżm tista' tikkontrolla l-gravità. Toħloq pressure fuqha u allura inti tkun tista' timmanipula in somehow. Allura mbagħad kien hemm Townsend Brown fejn ħadem din is-sistema tal-asymmetric u użaw capacitor li kien qallu bifield, għalhekk semmija the bifield effect, u mill-lider il-negative charge chases the positive charge. U allura inti jekk taqlibhom fl-istess mod ukoll ħatoħloq dis-sistema fejn inti ħatoħloq gravità. Jista' jkun li kifetlek inti qiegħed tibbalansja l-gravità permezz ta' charges. Mux permess ta' anti-gravity. Mux permess ta' anti-gravity. Eżatt. Permess ta' charges. Issa, dan li għettejt inti, il-relazzjoni bej l-elettromagnetizmu u l-gravità ila ħafna tiġi studjata. Il-raġuni hija li per eżempju diġa kellek min irnexxu li jaqqat l-elettromagnetizmu mal-weak nuclear force. Electro-weak. All right? Kellek minaqqat il-magnetizmu mal-elettriku, l-elettromagnetizmu, all right? Issa, waħda li osija, il-gravità hija l-odd one out, li jisa ma tintegra ma xej. Etvem, issa, studji saru ħafna, all right, fuq l-effett tal-gravit, l-effett per eżempju ta' l-elettriku fuq materjali, kien hemm anke studji fil-Finlandja pereżempju, fuq jekk affettwawx. Sa fejna fjena ħafna minnhom daw ma tawx riżultat. Qed tifhem? Kif qedlek jien, jekk xi ħadd jagħti riżultat ta' tinsiex, għandek din m'għandekx biss gvernijiet li qed jaħdmu fuqhom daw, għandek ħafna laboratorji privati. All right, laboratorji li huma funded, all right, kemm privatament u kemm il-gvern, u kemm minn universitajiet. Għana fxekraċ il-paper ta' xismu, ta' Salvatore Pais. Naf minnu, madni li ma rajtix. Dak, mill-lider Miet minn għalijaw. Le għadu ħajdak. Mill-lider daw qed jużaw skont il-patent tiegħu qed jgħid li jisma' tittaqbad żewġ tipi ta' ħadid li huma K-factor. Sawa? K-factor jiġifieri li when you hit it with electrons, it loses mass. Issa, u da tant kemm ikun hemm kurrent kbir, jiġifieri da jużaw is-sistema ta' Mita. Meta Mita kienet juża sistema ta' kurrent enormi, voltaġġi kbar. Kien hemm anki dak li Tesla inventa l-ewwel di. Tesla wkoll. Imma Tesla ma kellux il-materjali biżżejjed mill-lider, ma kellux il-materjali eżatt, għax inti you have to engineer it to the atomic level. Issa, skont Pais, jgħamlu żewġ plates, ġifiri jekk ħajkollok il-kraft, ħatkun enveloped in between two plates, fejn di il-plazma tant kemm tkun qawwija li ħajaħbat ma daw il-metalli, u daw il-metalli they would lose mass. Però kif qed ngħidlek jien, parti minna di tidher li hija bbażata mhux fuq anti-gravity propja ma fuq ion wind. Le, mhux fuq ion wind. Ions, għax inti jekk qed titlef l-electrons qed jifdallek ion. Ion imma mbagħad hemm xi ħaġa oħra nsejt. Qed jifdallek ion. Issa, l-ion wind saret riċerka li l-ion wind taħdem tista' anki tippropelja vehicles, ġifieri l-ion wind, anti-gravity propja, all right, li saret li anki kienet qiegħda tiġi anki investigat anki minn NASA stess. Kellhom qasam apposta, all right, bażata fuq. Kif għalquha fl-aħħar? Bażata fuq minn għalija bażata fuq very exotic materials, minn għalija bbażati fuq Bismut u magnesium. Bismut, magnesium u rare earths minn għalija. Biex jaraw jekk daw jitilfux mit-toqol. All right? K-factor. Però kif qedlek jien ma nħoss li din hija xi ħaġa li jekk instabet l-antigravità propja, all right, mhix xi ħaġa li ħajrnexxilhom iżommu. Naħseb li jżommuha ta' inti għal xiex issa ħarġu l-patent li l-Amerikani għamlu tal-patent li jisma' da għandna. Le, mu provat li għandhom dis-sistema. Ejma, mekk għandek il-patent.
Il-patent kieku ma kienx ħajoħroġ. li sa ħaddieħor jista' jirreplikaħ. Jista' jirreplikaħ imma jridu jħallsu l-Amerika. Għal xiex ħarġu il-patent issa. Għax ir-Russja taħdem fuq hawn ġiġa waslu għaliha. Kien hemm dik ix-xjenzata Ċiniża li misterjużament mietet somehow wara li marret iċ-Ċajna u reġgħet marret l-Ingilterra. Għandek iċ-Ċiniżi qed jużaw l-AI biex jagħmlu reverse engineering fuq veikli li ma jafux minn fejn ġew. U x'aktarx li waslu ċ-Ċajna bħalma waslu l-Amerikani. Il-Russja għadhom lura. Ġifieri, dal-istorja. Issa naraw, għax di kif qed tgħid inti, suppost toħroġ dal-NASA kif għalqu biex għalqu tal-gravità. Townsend Brown, taw kontribut lil Townsend Brown fl-aħħar. Għamlu dan hawn xejdula. Event meta għalquha u għalquha tipo ringrazzjaw lil Townsend Brown fuq dis-sistema. Għalhekk qed ngħidlek li Townsend Brown naf li u inti ma naqblux fuqu. Imma mbagħad għandek l-Egnu Bonsin. Sawa, the stars are too high. Għax x'kitbu dak il-ktieb. Dak il-ktieb vera interessanti u hemm qiegħda fejn ix-xjenzati inventaw il-UFOs u rnexxielhom jelbu l-gravità. Issa naraw, suppost din hija xi ħaġa li toħroġ. The stars are too high. U mbagħad tindika xi ħaġa. Isma' kif qed tissemmi l-antigravity, id-dark energy li hija enerġija li qiegħda hemm li kejluha li tmur kontra l-espansjoni tal-univers. All right? Hija hemm min jgħid li hija forma ta' antigravità ukoll id-dark energy. All right? Issa hawnhekk hemm il-problema hi li hawnhekk qed nitkellmu fuq tip ta' materjal li aħna m'għandna l-ebda ma nix bħalu fuq id-dinja u ma mlebda mod kif tagħmlu fuq id-dinja. Ir-raġuni hija li wasalna fi stat issa fej biex nagħmlu esperimenti subatomiċi paċ-ċern. All right? Fl-enerġija li jmiss biex nippruvaw noqtu naraw x'inhu id-dark matter u d-dark energy, tant iridu jkunu kbar is-synchrotrons taċ-ċern. All right, li mhumiex ma tistax tibnihom. Għax iridu jkunu pereżempju daqs il-qamar. Astja. All right? Għax inti dawk jkollha jdjawha, mhu xmili. Dak fih 27 kilometers. Dak fih Switzerland hemm. Qed tifhimni, jiġifieri issa irridu naħsbu, irridu nagħmlu rating ta' kif ħanamlu l-esperimenti biex nilħu dawk il-livelli ta' enerġija. To probe deeper fil-materja. Għalhekk qedlek li ġili konna dawk ngħidulhom barriers u rridu nippruvaw daw il-barriers nelbuhom biex ovvjament mhux dejjem ikollok it-teknoloġija. Il-teknoloġija trid tiżviluppa sajan biex jew tiżviluppa jew tkun fortunat li b'xi koinċidenza xi ħadd jivvinta xi ħaġa li tatik it-tarif li għandek bżonn. All right? Issa, meta l-univers irnexxielu, all right, beda jikkulja u bdew jiffurmaw il-galassiji, all right? Sa 4 biljun sena wara, ħafna minn dawk il-galassiji kellhom il-metalli, all right, u l-elementi li minnhom suppost tifforma l-ħajja. Mela teknikament suppost il-ħajja possibilment seta tibda tifforma sa 9 biljun sena ilu. Iġbiri għara xtul ta' żmien kella biex tifforma l-ħajja. Mbagħad għandek 4 biljun sena oħra mbagħad issa minn dak iż-żmien. Issa jekk aħna ngħidu pereżempju li ngħidu li l-univers l-ħajja intelligenti fuq pjaneta ma nafux ta' tieħu 4 biljun sena ngħidu biex daqshekk ħal bniedem biex ifforma fuq id-dinja, meta jfisser li għandek 5 billion years. Sa 5 biljun sena għandek suppost għandek 5 billion years ago diġà kien hawn il-razzezz intelligenti tal-jeni. Ok? U minn hemm ġejja l-problema tal-Fermi paradox, tal-paradoss ta' Fermi. Ma forsi noħdu ħażin bħal metlek konna din nitkellmu l-ewwel. Hija, ma f'liema sens neħdu ħażin. Għaxu issa jew ma nafx hekk hux vera. Aħjar nispjegaw naqra l-Fermi paradox. Eżatt, ejwa spjegaħħa sew. All right, mela dan
Fermi kien wieħed minn dawk kien fiżiċista Taljan, alright, li kien wieħed minn dawk li għamel bomba atomika. Kien l-ewwel wieħed li għamel nuclear reactor. U kien ma għatta minn sħabu li kollha kienu esperti kbar, nies bravi bħalu, u darba kienu qed jitkellmu u fil-ħamsinijiet li kien żmien tal-UFOs, u kienu qed jitkellmu fuq jekk jistax ikun hawn ħajja oħra aljena fl-univers. U Fermi kien għaddej u għallilhom isma' għallilhom di wiġbuni lili jekk hawn suppost il-ħajja. Fejn qiegħda di, kif m'hawnx evidenza tagħha. U di jgħidu l-Fermi paradox għalfejn. Għax li prova il-raġuni wara dak li qal Fermi kienet jekk il-galassija, nitkellmu fuq il-galassija. Il-galassija mimlija bl-aljeni. Alright? Dawn jekk hemm miljuni. Dawn ħajkollhom ħajkunu żviluppati differenti. Ħajkollok minnu żviluppat ħafna iktar minna, teknoloġija kbira li probabbilment jista' jivvjaġġa bejn l-istilel u minnu għadu primittiv. Ok? Allora dawk li vjaġġaw bejn istilel, għalfejn ħadd minnhom ma jew smajnihom, alright, għax ħajkunu kollhom teknoloġija biżżejjed biex ikunu jistgħu anki jibatu il-messaġġi bil-radju u affarijiet hekk. Jew nkella rajnihom jew probes, jew nkella rajna ħiel tagħhom forsi daħlu fis-sistema solari. U sal-lum di, alright, hija waħda mill-misteri l-kbar, alright, ta' li għandha x'taqsam mal-ħajja fl-univers. Għaliex jekk inti mqari kollok ċiviltà li qiegħda 10,000 sena iktar avvanzata minna. Naħseb nistgħu naqblu li dina ħatkun avvanzata biżżejjed biex tibni spacecraft u vetturi spazjali biex ikun jistgħu jaqsmu bejn l-istilel, ikollha teknoloġija biex forsi anke n-nies tifriżhom jew nkella tibni kolonji li jistgħu jaqsmu bejn u daw jaslu minn dinja oħra. Jista' anki ikollha anki tkun avvanzata fil-AI, alright? U daw il-vetturi meta jaslu pereżempju f'xi sistema solari jibnu vetturi oħra bħala. Issa jekk jagħmlu hekk daw u jqogħdu jibnu vetturi oħra kull darba li jaslu f'sistema solari, okay? U stmat li razza waħda intelligenti kapaċi tivvjaġġa u tasal sal-istilel kollha tal-galassija f'temp ta' bej 1,000,000 u 10 miljun sena. Alright? Bej 1,000,000 u 10 miljun sena. Allora kif laqat sibna ħiel fuq id-dinja jew fuq il-qamar jew xi probe, alright, li qed iddur, jew nkella qatt ma rajna l-exhaust tal-spacecraft tagħhom għax da min jaf x'exhaust ikollu, ara kemm irrid ikollu enerġija. Imma qed nibbażaw fuq it-teknoloġija tagħna dejjem. Jew nkella qatt ma rajna evidenza ta' industrija tagħhom madwar l-istilel tagħhom li kapaċi naraw llum bit-teleskopji. Illum iwa. Għax illum teleskopji bħal James Webb u anki il-Hubble, alright, kapaċi jaraw fil-fatt bħalissa il-Hubble qiegħed jistudja mhux il-Hubble, il-James Webb bħalissa qed jistudja 60 stilla li hemm percentaġġ żgħir li jistgħu jkollhom dawk li jgħidulhom Dyson spheres madwarhom. Alright? Li jkollhom il-bini madwarhom l-istilel. Għaliex qed jitfgħu raġġi infrared. Għaliex jekk inti stilla li tkun stilla bħal tad-dinja tagħna li s-soltu titfa' daw l-abjad. They harness energy. Alright? U tibni madwara. Alright? Solar collectors u kolonji. Alright? U daw jibdew jibblokkaw id-dawl. Alright? Id-dawl li joħroġ ikun infrared, dawl ta' sħana. U inti tkun tista' tara li hemm xi ħaġa li qed tibblokka l-istilla. U llum bit-teleskopji li għandna huma b'saħħithom biżejjed li jindunaw. U fil-fatt kif qed diġà il-James Webb qiegħed anki jistudjhom daw biex jara kemmx ħiel ta' teknoloġija madwar daw l-istilel. Jiġifieri huma qed jieħduha bis-serjetà it-teorija li jista' jkun hemm minn daw. Għaliex qabel waħda mill-li kienu jaħsbu li jiġri huwa li aħna kif ħan immiraw
il-radio telescopes tar-radju li jissema ħan nisimgħu ħafna taħdit bejn aljeni differenti. U fil-fatt ma nisimgħu xejn, nisimgħu minflok hemm dak li jgħidu l-Great Silence. Kun ma smajna l-wow signal. Eżatt, is-silenzju l-kbir. Għaliex hemm dak is-silenzju l-kbir? Għaliex m'hemmx ħafna minn dawn l-aljeni qed jitkellmu flimkien. Hemm ħafna teoriji għalfejn da jista' jiġri, jista' jkun li l-ħajja intelligenti hija rari ħafna, jista' jkun li ħafna mill-razzezz intelligenti li jiżviluppaw fuq pjaneti jeqerdu lilhom infushom jew b'xi gwerra nukleari. Type 1, no civilization. Jew b'xi gwerra nukleari, jew jiġġieldu, jew taqa' xi meteorita fuqhom, all right? Jew kien hemm xi diżastru. Jista' jkun ukoll li hemm xi razza aljena salvaġġa u militarista li kull darba jipprova jikkomunika xi ħadd tmur tattakkah, all right? U teqirdu. U aħna batna l-dakaw. Aħna batna l-Voyager. Il-Voyager. All right, ħajkunu jafu eżatt fejn qegħdin tajnihom l-instructions. Eżatt ħajkunu jafu kif ħabtu l-bib tagħna. Dik perikoluża kienet. Żgur li perikoluża. Fil-fatt Hawking kien qal u ma jaqbilx magħha, all right, għax ma nafux xemm minn barra. Qed tifhem? Jista' jkun li hemm ħafna raġunijiet għalfej dal-Great Silence, u dan huwa l-Fermi Paradox. Issa jiena nifhemha mod ieħor għax inti jekk tieħu il-ktieb ta' Oppenheimer and UFOs mill-lider, il-clearance tiegħu ħaduha minħabba l-UFOs ta' Oppenheimer għax inti għandek il-każ tal-48 fejn jidher li Oppenheimer u Fermi kienu għedin prezenti x'inhu UFO. Mbagħad għandek immorru iktar lura meta faqqat il-bomba meta splodew il-Big Boy u Little Man. X'aktarx skont il-ktieb ta' Jacques Vallée, ma nafx hekk rajtu xu ta' Paula Harris, Trinity the Best Kept Secret mill-lider Jacques Vallée ġab xi informazzjoni fejn wara li faqqat il-bomba wara xi 50 sekonda għadda l-UFO minn fuq il-montanja u baqa sejjer lura. U l-Fermi Paradox tispjega li isma' daw ġejjin x'aktarx minn hawn. Kif qed noħodha jiena issa. Ġejjin minn hawn ġifieri daw. Aħna jew mill-passat remot jew mill-futur remot. Ġifieri hawn anke l-crashes. Dat jgħid laqsu maljeni. Le, u l-crashes jiġu isma' that's the best thing you can do. 20 ġurnata wara l-bomba atomika hemm xi karti u hemm xi affarijiet oħra u xi provi, witnesses, pilot, jiġifieri dal-UFO laqat il-Fermi Tower kombinazzjoni u dal-UFO waqa' hemmhekk u qishom isma' dek li tistgħu tagħmlu bomba atomika u ħallewna l-UFO bħala isma' di xi ħaġa li tistgħu taħdmu fuqha u tipprogressaw. Imma ġast efhem, m'hemm xejn provat, irridu nistennew. Sakemm il-Kongress jiddeċidi joħroġ l-affarijiet tal-Amerika. X'ismu hawn biex inkomplu, all right, u aħna bil-fors nħarsu lej barra s-sistema solari, għax jekk inħarsu lej ġos sistema solari, ħafna il-pjaneti li għanna fis-sistema, mhux ħafna, il-pjaneti kollha li għanna fis-sistema solari. Gas. L-ewwel nies daw ħafna minnhom aħna ċekkjajnihom. U għadna niċċekkjawhom u batna anki diversi vetturi. Nafu li għandna l-karrijiet fuq Mars u ġveru għandna l-orbiters madwar Mars li jieħdu ritratti tassew x'ismu hawn. U dawna ma jaraw xejn ħlif desert, all right? Kieku anki għandek dawn huma tinsejx li dawn huma armati biex anki jaraw xem taħt is-silġ u taħt l-art. Iġbiri jekk hemm ngħidu aħna ngħidu hemm m'hemmx bini fuq il-wiċċ l-art, jekk hemm il-bini taħt, all right? Jew jekk hemm xi massa kbira taħt, huma ħajndunaw biha wkoll, għax huma jfittxu anke l-ilma taħt l-art, kieku ħajndunaw biha. Iġbiri fis-sistema solari jekk hawn ħajja, il-ħajja probabbli hija primittiva, dik il-ħajja li nsibu fuq dawk il-qmura li għandhom l-ilma, li huma silġ bl-ilma taħt bħal-Ewropa jew Enceladus, all right? Ħajja primittiva, kemm jista' jkollok
Ewropa huwa kandidat tajjeb. Ewropa kemm jista' jkollok avvanzati sakemm ma ġewx dawn u qed jinħbew. All right, qed jinħbew għax hemm ħafna il-sistema solari kbira u hemm ħafna fejn tista' tinħeba. Offer saqsejtek kemm hemm dwarf planets li Dwarf planets hemm ħafna u hemm ħafna li ma sibniex għax inti għandek dwarf planets għandek ukoll għandek il-Kuiper Belt li jinsab fuq in-naħa ta' barra jaqbes il-Pluto. Ma dak ma jaqbadx ix-xemx imbagħad. Le, bħala photosynthesis. Ma jkollokx. Għandek il-Kuiper Belt u għandek l-Oort Cloud imma ħafna mid-dwarf planets, speċjalment l-icy dwarf planets hemmhekk qegħdin biex minnhom hemm xi tnejn minnhom kbar daqs Pluto. Ġifieri hemm tnejn minnhom, qed u meħsub li hemm ħafna iktar hemm fil-fatt għadhom ifittxu in-ninth planet, għadhom ifittxu għadhom jgħidu li hemm pjanet oħra, probabbilment, għax għadhom ifittxuha għaliex il-mod kif hija affettwata l-gravità hemmhekk tindika li probabbilment hemm massa kbira u hemm min itiha anki 10 darbiet id-daqs tad-dinja, l-massa tad-dinja. Ġifieri mhix pjaneta żgħira. Jista' jkun black hole. Jista' jkun black hole ukoll, però jekk black hole tkun black hole żgħira ħafna. U skont u x'ismu hemm Hawking prova u wera li l-black hole żgħar huma unstable. Ma wara ċertu żmien jevaporaw. Jevaporaw hija? Iva. Provata fil-fatt u għat jgħid għal-quantum black holes, imma biex ikollok black hole ila 10 darbi daqs id-dinja, xi quantum black hole ħatkun, xi black hole fija daqs. Imma tiddetektja daqs pjaneta xek. Żgur, imma tiddetektjhom inti l-gravity tiddetektja, imma biex tippinpointjhom problema kbira. Għax huma żgħar ħafna, anki jekk pjaneti kbira, jekk hija 10 times id-daqs tad-dinja, ngħidu fiha min-naħa l-oħra fiha id-doppju tad-dinja, 20,000 kilometru. U però hija insertat li hija naqa' dark il-pjaneta. Diffiċli biex tara. Diffiċli biex tara. Aħna l-iktar naraw il-pjaneti meta jgħaddu minn bejn stilla. U fejħa timmiraħ it-teleskop, hemm dak il-kobor kollu. Possibbli. Qed tifhem? Iġifieri l-problema jista' jkun hemm iktar minn pjaneta waħda hemmhekk moħbija. Ma nafux. Taħseb li bis-sistema tal-AI issa nkunu nistgħu niddetektjaw ħafna aktar affarijiet? Bl-AI iva, bl-AI jkun jistgħu. Għalkemm minna nużaw l-AI imma bl-avvanzi tal-lum. Imma issa għandek data iktar avvanzata dieħla mill-James Webb pereżempju, meta jagħmel survey tal-Outer Solar System. Allura inti ħajkun jista' jikkranċja numbers iktar malajr l-AI u jsib relationships bej numri, jara gravity anomalies u affarijiet jiddetektjhom iktar. Da palmet jiġri anki fis-seti. Fis-seti llum. All right? Search for extraterrestrial civilizations. All right? Meta nfittxu il-radio waves biex nawek kum jibatu. All right? Bil-computers qed nagħmluha. Astja. Maħniex qed nagħmluha bil-computers. Għax illum tant qegħdin u di għal-problema tal-Great Silence, illum l-apparat li għandhom jisservejja miljuni ta' frequencies f'daqqa. Allura inti għandek ammont ta' data enormi dieħla, u dik id-data trid tiċċekkja. Bil-fors l-alieni jridu jkunu storbjużi bħal bnedmin ma nasib. Imma b'xi mod jridu jikkomunikaw, jekk jikkomunikaw. Jikkomunikaw bil-mod. Imma laqas hemm bżonn komunikazzjoni, jekk qis id-dinja, jekk immorru 10 light years il-bot. Tajx kemm ħan nisimgħu storbju mid-dinja ġej, radio, television. Mhux hekk. Qed tifhem? Għax il-bniedem storbjus. Hija l-bniedem storbjus. Issa hekk ma jafu xi ħaġa li ma nafux aħna, jafu li pereżempju hemm razzezz li jekk tgħidilhom li jekk tgħidilhom fejn qiegħed ħajġu jkisruk. Jafu apposta ma jagħmlux storbju. Jekk ikun hemm ħajja ġew Ewropa hija lejer ta' silġ u mbagħad ilma. Imma dik probabbli ħad tkun ħajja mhux se tkun ħajja avvanzata, diffiċli. Min jaf, forsi pereżempju tkun peress li hemm id-densità tas-silġ ikun diffiċli biex naqbdu. Diffiċli biex iwa, imma anke jekk pereżempju jekk ħad tkun tgħix fl-ilma, ħajkun diffiċli ħafna għaliha biex tibni t-teknoloġija.
Qed tifhimni? Abbażi intelligenti. ta' kif nifhmu aħna. Iwa ma biex tibni teknoloġija għandek bżonn in-nar, għandek bżonn il-metalli. Bil-fors. Bil-fors. Forsi joħolqu jien naf dal-aħħar bdejt nara li l-metall jekk tilħaq temperaturi vera kisħin jaf juweldja. Jista' jkun ukoll jew jista' jkun huma stess jitfgħu ir-raġġi radju. Huma stess jista' jkun, jiġifieri, imma jien imma dawn huma kollha teorija. Kollox jista' jkun, ifhimni, qed tifhem laqas teoriji, spekulazzjoni. Dawna kollox jista' jkun aħna qed ngħidu. Jekk inti għandek ammont kbir, tinsiex, ammont kbir, mhux qed nitkellmu fuq alien, razza alien wieħed, aħna konna qed nitkellmu fejn għandek galassija li għandha 400 biljun stilla. Li probabbilment 4 biljun minnhom probabbli kollha jew kważi kollha għandhom xi pjaneta li jista' jkollha l-ħajja. U li jekk ngħidu imqar 1% minnhom aw 10% minnhom għandhom il-ħajja, għandek 4 billion planets. Alright, 4 biljun pjaneta. Issa ngħidu minn dawk il-pjaneti, mill-4 biljun pjaneta, mill-4 biljun pjaneta, 0.01% isiru ċiviltà intelligenti. 4,000 pjaneta. 400 miljun. Alright, 400 miljun. 400 miljun, ejwa. Alright, 400 miljun. Mortna qalbot. Eżatt, mela għandek 400 miljun. Ok? 400 miljun huwa ammont enormi. Issa dak ħajkollok range kif qedna diġà mill-aktar intelligenti. Sal-inqas. Minn dawk li ħajkollhom super technology. Sa dawk li ħajkunu għadhom primittivi. Jiena ma ngħidx li għall-inqas mill-li naf jiena ma naħsibx li huma ġej minn pjaneta oħra li jien qed naraw illum il-ġurnata, ġifieri qed naraw reminiscence of our past. Dik hija opinjoni. Il-ħajja dejjem nara rajta, jekk tara l-ħajja dejjem cycles, dejjem ikun hemm extinctions, disastri u dejjem terġa' toħloq il-ħajja. Dejjem jerġa' jittieħu r-ruħ. Dik hija waħda mill-raġunijiet li jista' jkollok li daw dejjem extinctions huma xi ħaġa normali u jiġu extinctu. Allora kieku min jaf il-bniedem kien hemm split. Inqasam fejn. Inti li qed tgħid inti qed titkellem fuq breakaway civilizations. Eżatt. Il-problema tal-breakaway civilizations li inti jkollok pereżempju ċiviltà li 10,000 sen ilu pereżempju jew 20,000 sen ilu din qasmet waħda saret iktar teknoloġika mill-oħra u nħbiet. All right? Jiena insiba diffiċli ħafna nara kif din tista' taħbi l-effetti tat-teknoloġija tagħha, speċjalment bit-teknoloġija li għandna llum aħna. Għax jiena nsib problema, ħanejla kif insiba l-problema jiena. Jiena għandek f'60 sena morna milli nisparaw il-kanun għal-bomba atomika. Sawa? Mbagħad morna mill-ajruplan u nżilna fuq il-qamar. Mbagħad għandek il-mobile fidejna, kollox fidejna. Ġifieri fi żmien qasir, jiġifieri x'kien jimpedilu l-bniedem li fil-passat kien vera intelligenti u mbagħad kien hemm breakaway civilization fejn aħna bqajna l-ignoranti u l-oħrajn telqu f'outpost. U aħna jisna amusement park għalihom. Ifhimni, x'nista' ngħid? Li nista' ngħid huwa li jekk inti għandek ċiviltà li kienet ħafna iktar avvanzata qabel. Suppost ħassib xi reminiscence tagħha. Għax ifhimni anki dawk li mhumiex avvanzati nsibu. Nsibu, ħanejlek kif insibuhom. Inti morna minn ġebel daqshekk kbir fil-piramidi għal ġebel daqshekk. U l-piramidi llum provati li huma ħafna iktar antiki milli naħsbu, anxi xiex għandek ir-residjum tax-xita meta kienet rainforest hemmhekk, jiġifieri kienet rainforest 12,000 sena ilu. Iwa ma aħna qed nitkellmu fuq teknoloġija li trid ikollok magni, metalli, alright, veikoli, spaceships, affarijiet hekk biex titlaq. Forsi kellna użajnihom. Inti x'għamlu meta kien hemm l-irħam tal-piramida. Inti qed tgħid, alright, użaw għal xi ħaġa oħra. Inti qed tgħid li daw telqu ma ħallew xejn. Le, ħallew u aħna dewwibna l-metalli u l-affarijiet kollha biex ħdimna.
Ifimni, jista' jkun. Easy ħafna, Jista' jkun jekk sabu jinnaf karozza minn tagħhom dil-karozza kisru għaw reġgħu dawbuha. Jekk inti taqbad karozza tal-lum il-ġurnata u titfaħħa fi żmien Stone Age, ħajamlu ħajżarmawa. Jew joqogħdu fiha bħala dar. Joqogħdu fiha, jew kellha ġewbuha u jagħmlu l-armi biha. Stone Age joqogħdu fiha bħala dar, għax laqas metalli ma għandhom. Jekk toħodha fil-Bronze Age jippruvaw, jew fl-Iron Age jippruvaw idewbuha. Ifimni l-idea tal-breakaway civilization li hemm kontrija hija il-biċċa xogħol hija li meta inti għandek ċiviltà li hija daqshekk avvanzata, all right, li ma tħallilekx per eżempju affarijiet pal radioactive cores, tifhimni, u ġifieri teknoloġija vera avvanzata li dawn mhux se jkunu jafu x'jagħmlu biha il-nies primittivi l-oħrajn. Qed tifhem? Jew nkella per eżempju evidenza ta' fejn kienu joqogħdu anke taħt l-art, mhux għax aħna studjajna taħt l-art kollu. Jew taħt il-baħar kollu. Taħt il-baħar għadna. Eżatt. Nafu nqas xem fil-baħar milli xem fl-ispazju. Ġifieri hemm x'isima, hemm daw jgħidulhom breakaway civilizations, ġifieri. Il-possibilità hija baxxa, imma mhux qed ngħid il-possibilità hija zero. Qed tifhem? Tagħhom. Però minn banda wkoll trid tqis li l-possibilità li jeżistu l-aljeni, all right? Fl-opinjoni tiegħi hija daqs jew iktar il-possibilità li hawn breakaway civilizations. Jiġifieri liema ħanatu l-iktar kif naqbad ngħidlek krittu minnhom daw. Jien nilab il-flus fuq il-breakaway civilization. Mhux flus, Pepsi Max is-sod. Minkejja l-idea tal-breakaway civilization hija interessanti ħafna, all right? At least dak li qaluli. Jiena aktar niffavorixxi il-fatt li hemm aljeni, hemm ċiviltajiet, ġifieri, imma daw ċiviltajiet huma rari, all right, u qegħdin il-bot ħafna minn xulxin, u din raġuni għalfejn aħna ma nisimgħux u ma narawx ħil tagħhom. Direct equation. Imbarra li anke t-teknoloġija tiegħha tagħna s'issa minkejja li hija qed tavvanza brata sew, qed tifhem, da jaf 5 snin oħra jgħidulek aħna skoprejna 30 stilla li kollha għandhom infrared signatures li ma jistax ikun li m'hemm xi ħaġa li mhix naturali hemm. Imma daw qegħdin 75,000 light year il-bot. Li huwa ħafna. Jekk issarrafhom tal-bniedem jiġu times 10 kemm jiġu? Le, 75,000 light years, ġifieri at the speed of light, trid 75,000 years biex tasal hemm. Ġifieri laqas anke radio signal biex jasallek radio signal hemm irid ikun mhux qawwi. Taħat tispiċċa ċivilizzazzjoni. Qed tifhimni? Ġifieri jekk ikollok xi ħaġa hekk, x'a tagħmel? All right, għandek dan u forsi inti mbagħad it-tella teleskopji jikbar u jnexxilek tara ħiel anki ta' ftit ta' dit teknoloġija jew forsi anki xi magni u affarijiet hekk kbar. Maħna xorta ma nkunux qed nosservaw. Dak qed tisservhom kif huma 75,000 sen ilu. Għalhekk. Qed tarhom iġraw setgħu ġew extinct. Naħseb huma dom qed jarawna fi żmien id-dinosawri mhux hekk. Eżatt. Le qed jarawna 75,000 sena qed jarawna fi żmien l-Ice Age. Fi żmien l-Ice Age qed jarawna. Qed tifhimni san, ġifieri dawn huma kollha possibilitajiet. Il-biċċa xogħol hija which is the right one, dik hija. Jien qed ngħidlek Pepsi Max fuq breakaway civilization. Għax inti għandek ħafna fatturi men fejn il-piramidi kien hemm ċertu affarijiet li qegħdin neqsin minnhom u jindika. Ġifieri kien hemm u l-metall ilu jintuża minn ħafna qabel. Per eżempju sabu dak il-martell ġo l-faħam issa biex għandna jsir faħam. Imma dak kan stab ġo Cambrian dak kien stab fi żmien fejn laqas kien hawn jellyfish biss kien hawn ta'. U kien hemm martell. Imma dak mħabba taqlib fil-istrata ta' mhux għax kien hemm
mhux għax ħalla xi ħadd il-martellem ta'. Taħseb. U mela dak kien hemm strateġi li jinqelbu. Ma taħsibx li għandu daqshekk żmien dak. U x'għandu daqshekk żmien. Kif jista' jkun f'Cambrian? Fil-Cambrian era ta'. Cambrian era qabel saru l-annimali ta'. Id-dinja ħlif jellyfish ma kienx hawn fl-ilma. Iġraqqas annimali jgħixu fuq l-art ma kien hawn. Alright, kieku qed li pereżempju jien naf sabu kieku tgħid li sabu, alright, isom computers 20,000 sen ilu. Dik il-plakka stramba jisa plakka. Nafx jek tafx li mi. Ejja, ma naf li mi jettejt. Imma. Dik ħadu carbon dating taħħana għalija, u għanda żmien. Għanda żmien hija. Imma per eżempju 20 seni elfir, allura possibbli per eżempju, illum għaw tant radar u għaw tant xismu għaw, alright, ma ssibx per eżempju jek di kienet ċiviltà mondjali madwar id-dinja kollha x'kienet ċiviltà prevalenti ta' dak iż-żmien. Alright, ngħidu 20-30 elf sen ilu. Ma naħsibx li bil-fors. Imma jekk di kienet imxerda mal. Inti għandek xejdulhom ta' qabel il-Maja. Dawk kienu jaħsbu li l-ewwel kien hemm di ċivilizzazzjoni mbagħad kien hemm il-Maja. Imma mill-lider dawk kienu jgħixu flimkien u kellhom sistemi differenti minn dar oħrajn. Jiġifieri dawk kienu iktar avvanzati mill-Maja, u mbagħad il-Maja daw sparixxew u ħadu over il-Maja. Imma jien li qed ngħidlek Sajan huwa li inti di differenti mill-Majani, di qed nitkellmu fuq ċiviltà. Alright, li kienet l-ekwivalenti u ħafna iktar avvanzata mill-Amerika, mill-Istati Uniti tal-lum, imxerda mad-dinja kollha. Għax kienet avvanzata aktar minn kulħadd. Forsi kienet tibża d-dinja iktar. Imma xorta l-evidenza xorta ħatħalli xi ħaġa warajk jew di ħadu kollox magħhom daw. Forsi ma ħadux kollox magħhom maħna użajna ħafna mill-materja. Imma anke jekk użajna ħafna possibbli kif qedlek, possibbli il-materja kollha użajna mela huma ma ħallewx affarijiet moħbin jew inkella pereżempju kienu joqogħdu pereżempju waħda mit-teorija li kienu joqogħdu taħt l-art daw. Taħt il-baħar iktar tagħmel. Jew taħt il-baħar. Issa taħt il-baħar ifimni tista' b'xi mod tgħaddi għax taħt il-baħar mhux esplorat. Mhux esplorat xejn taħt il-baħar infhem. U aħna minn fejn naraw. U taħt il-baħar hemm problema oħra, il-baħar jiekol, Żgur li jiekol il-baħar. Ġifieri mhux issib diffiċli ssib jekk ilhom ħafna daw. L-erosion ħajkun kissirlek kollox, Ġifieri ħanibqgħu bit-teorija mingħajr ma jkollna l-evidenza pas-soltu. Qed tifhem? Ġifieri għalhekk jiena qed iktar pereżempju qar kejf taħt l-art. Għax kif taħt l-art iktar ħajkunu preserved l-affarijiet, palma kienu preserved, per eżempju, preservati il-soldati ta' ċeramika ta' ċiniżi. Tat-terrakotta. Tat-terrakotta. Qed tifhem? Xi ħaġa hekk. Qed tifhem? Xi ħaġa hekk. Imma mbagħad tara kemm tqelbet id-dinja wkoll bejn terremoti u affarijiet oħra diżastri. Ġifieri inti stess qed tgħid huwa diffiċli immens. Huwa diffiċli ħafna. Immens li aħna nkunu nafu. Ħafna. Alright? Jekk verament ġraġ. Dina inkitbet paper, fitilu paper ġifieri, peer-reviewed paper, fuq jekk setawx żviluppaw mhux ċiviltajiet 30,000 u 40,000 sen ilu, jekk setawx żviluppaw 30 miljun, 40 jew 50 miljun sen ilu. Għax dan tantu l-bot li mhux se jifdal xejn minnhom. Jifdal xejn minnhom. Anke jekk tipprova tara kemm ċiviltà, l-unika affarijiet li tista' forsi tiddetektja, alright, huma il-materjal radioattiv jekk kienu jużawh. Il-pollutants pas-CFCs u affarijiet hekk. Xorta jinqabad fl-atmosfera. Ejwa, xorta jinqabad għax diffiċli ħafna biex jinqered. Estja. Pollutants u jekk użawhom iċ-ċomp, kadmium, alumilju, affarijiet hekk li kienu jużaw fit-teknoloġija tagħhom, alright, li meta nħallu daw bil-ħin saru parti mill-ġebel. Dawk jiddetektjawhom ġifieri. Dawk iva ma ġewx detected, qed tifhem? Għax ovvjament iktar ma tmur lura fil-ħin iktar huwa diffiċli, għax inti mbagħad għandek kif qed inti għandek anke l-continental plate movement. Eżatt, dik waħda mill-problemi. Li jieħodlok kollox taħt il-mantil. U jqridlek kollox. Jekk tkun fuq jekk kollok plate u fuq ikun hemm ramel mibni fuq ramel kollox jisparixxi. Dak għandek cycle qisu ta' 200 miljun sena
L-ħin kollu jinbidel l-art, ġviri, u jispiċċa taħt il-magma dak jinqeret. Jinqeret, eżatt dik waħda mill-problemi. U diffiċli immens li inti hemm. Għalhekk it-teorija li tawli dak li għetlek qabel huwa li isma' daw telqu minna u marru fuq outpost viċin id-dinja u mbagħad aħna amusement park għalihom. Ifimni. Spekulazzjonijiet dawn hawn. Eżempju ma nemmix li Roswell kien alien. Roswell kien precursor tal-SR-71. Ifimni. Ek nemmen, għax hekk tara id-diżinji tiegħu ta' kif kien il-UFO letteralment l-SR-71 ta' ġifieri ma kienx tont. Kien forma ta' V u kellu il-dawaw li jżomm stabbli l-aeroplan. L-aerolons. U kellu toqba fin-nofs. U mbagħad inti jekk tara dak li kienu qed jaħdmu fuq il-Ġermaniżi, dak il-bomber li rridu jaqsmu l-kontinent, l-istess ħaġa tara. Biex jittakka l-Amerikani. Ntaflemu. Issa qed tara l-istess ħaġa. Jiġifieri għalija ma ngħidx li eżempju Roswell kien alien, imma ngħid li jisma' kien precursor tal-SR-71. Jiena fejn kif naqbad ngħidlek fejn naf li mhuwiex alien nipprova ngħid isma' mhux alien għal dak kienet kollha spekulazzjoni u hekk vera kien materjal eżotiku għal dak iż-żmien għax ma kinux jafux il-lost tiegħu. Imma at the end of the day kien man-made ma kienx ara tal-45 iwa. Tal-45 kienet xi ħaġa stramba. Anki tal-48 kienet stramba wkoll. Dawk it-tnejn. Jien ħadna informazzjoni, però ma ħadx l-istampa kollha, fim ċirid ngħidlek. Min jaf min għandu l-istampa kollha? Naħat għandu l-istampa kollha, ma ngħidx li kulħadd għandu l-istampa. Ngħidlek laqas gvernijiet stess ma jafux xi biċċi żgħar forsi l-emmolaw, imma insomma, rrid inkellmek iżjed fuq l-univers, x'taħseb li it will recontract? Issa. Jew it will cool down. Li qed jgħidilna palissa huwa li qed jgħidilna palissa li ħajbqa' għaddej, ħajbqa' jespandi. All right? Il-dark energy qiegħda timbotta iktar b'saħħitha, issa aħna m'għandna l-ebda mod kif inkunu nafu jekk id-dark energy tiżdied jew tonqos. Ma nafux. Ma nafux jekk timmultiplikax ruħha jew biex naraw kif se taffettwa l-idea tagħna palissa hija l-idea tal-cosmology palissa hija li jibqa' jespandi sakemm triljuni ta' snin oħra hemm tant hemm ħafna mill-istilla li jkunu spiċċaw. All right? Għax inti li jifdal biss huma il-white dwarfs. All right? L-istilel iż-żar. Għax dawk l-istilel iż-żar tant jitfaw ftit dawl li jdumu inemnu. Għetifem? Imma li jifdal li jiġri huwa li tant jisseparaw minn xulxin, li ikunu separati minn xulxin iktar minn 13 biljun light year il-bot minn xulxin. Allora ma jkunux jistgħu jaraw il-xulxin. Allora jaħsbu li huma biss jeżistu u dik ħad tiġri lilna wkoll. Aħna ħanispiċċaw dak li jkun hemm dak li jgħidulu il-horizon. Alright, li aħna il-stilla l-galassija kollha tant qegħdin il-bot issa bl-espansjoni li aħna ma naraw xejn. Allura naħsbu li qegħdin weħedna fl-univers. Ġifier tħares il fuq u ma tara xejn. Iswed biss. Anke ħafna mill-isħab ħajkun telaq għax kun sar stilel u l-istilel mbagħad u ħafna minnhom ikunu saru black holes. U iktar fil-futur li ħajġrilek huwa li jkollok probabbilment jekk il-bniedem jibqa' ħaj, alright, il-bniedem ikollu kolonju madwar il-white dwarfs u madwar il-black holes. Għax il-black holes jekk tarmi l-affarijiet fihom ituk l-enerġija. Allura inti ovvjament ħatmur f'postijiet fej tista' tiġġenera l-enerġija, x'l-enerġija dejjem għandu bżonnu. Mingħajr enerġija ċiviltà ma tistax teżisti. Ġileraw xi żewġ black holes jaħbtu? Sissa neutron stars raw. Minna li black holes u koll raw. Interessanti di. Li għamlu huwa li meta jaħbtu fl-imkien jimmerġaw, jitfaw flash ta' gamma rays kbira u jivvibraw l-space-time kollu bil-gravity waves. Ġifieri nħossu aħna wkoll? Fil-fatt direktjawhom, bil-gravity waves. Kemm taffettwa lilna?
mhix daqshekk. Għax din il-bot. Għax huma jaħdmu bl-inverse square law pad-dawl. Taf inti id-dawl torch. Iktar ma tmur il-bot iktar ikun fjakk. Fjakk. Il-gravità l-istess. Iktar ma tmur il-bot iktar tifjakka. Qed tifhem? Għalhekk meta jitilgħu fl-ispazju ikunu kważi weightless, jiflowtjaw, għax il-gravità tkun veru baxxa. Iktar ma tmur il-bot minn pjaneta, iktar il-gravità titbaxxa. Dik stramba wkoll kif idam asma l-gravità bej il-pjaneti, vera stramba. Dik vera taffaxxinani. Għax kif idin il-mqasmin ġieli jiġu f'punt fejn jkunu qegħdin il-lajna, allura ma jiġibdux qegħdin kif naqbad ngħidlek. Femni dik kienu jaħsbu qabel li meta jkunu online jagħmlu ħafna gravità fuq xulxin u hekk imma minħabba li l-gravità kif qedlek jien tbagħti mill-inverse square law. Allura tifjakka ħafna iktar ma tkun il-bot ma taffetwax. Ma at one point naħseb kienu viċin daw meta nħolqu. At one point id-diska, għax inti mbagħad li jiġri huwa Għax idejjem tespandi l-barra. Li wara li inti jkollok dak li jgħidulu circumstellar disk, mela li jiġri huwa li inti, alright, meta l-isħaba tal-gassu trapp tikkondensja u tixel ix-xemx ġewwa għax it-temperaturi tagħha jaqbżu il-50 million Celsius. Alright, allora materja tibda mhux taqbad kif isa sofarina, nuclear reactions u iġbir l-hydrogen jibda jinbidel f'helium. Mbagħad tixel isa bomba atomika, bomba idroġena, imma kontrollata dik li xemx. Allora tibda titfa' id-dija. Id-dija mbagħad ftit jibda jnaddaf. Alright, it-trapp. Id-dija u l-gravità. Il-pjaneti jibdew jiffurmaw. U l-pjaneti mbagħad jibdew jinatfu r-rotta tagħhom, jibdew jiġbru il-materjal li kien hemm fir-rotta tagħhom u jibdew jikbru. Dina fuq għax din osservawha f'ħafna postijiet oħra. Ħabba l-spinna allura jaqbgħu il-bot minn xulxin. Ħabba l-orbita. Skont fejn saru, imma kien ikun hemm ħafna. Ma xorta għastja, ma f'moħħi ma nistax għalet għandek l-spin. Illum qed nindunaw li hemm ħafna pjaneti differenti minn dawk li il-pjaneti ta' xmux madwar xmux oħra huma differenti ħafna minn dawk tad-dinja. Pereżempju għandek xmux pal kbar daqs Jupiter li qegħdin veru viċin ix-xemx. Dawk ma setgħux iffurmaw hemm. Għaliex? Għax daw mimlin gass u jekk iffurmaw hemm suppost il-gass ilu li evapora, mela probabbilment dawk iffurmaw il-barra. Unġibdu. U bdew jispajraljaw, inġibdu l-ġewwa. Sakemm spiċċaw veru qrib. Spiċċaw veru qrib. U ħadu orbita. Ħott Jupiter. Imma meta ngħidlek qrib jiġifieri iktar mill-Mercury, it-temperaturi eluf ta' fuq kull naħa. Barbecue. 1500 grad pereżempju, fuq naħa waħda. Waħda minnhom it-temperature 1500 degrees Celsius fuq naħa u 800 fuq oħra. Xejn ma jgħid. U l-rieħ u żgur li xejn. L-rieħ tantu ma għaddejjin, tantu ma qawwijin li għaddejjin b'xi 5000 km fis-siegħa. U x-xita, Ix-xita iktar minn Saturn, 5 darbiet daq Saturn. Għax Saturn 1000 km per hour. 1000 km per hour. Snin kbar, storm. U din il-xismu u il-xita ta' ħġieġ. Ta' ħġieġ. Għax il-ramel idub. Idub u bil Mbagħad jikkulja naħseb. Mbagħad imur jikkulja. lejn naħa l-oħra jikkulja. Le, 800 ma jkunx mid-dub. Idub at 1500 degrees Celsius. Bil-riħ jieħu imur lejn naħa fej ma tarax ix-xemx ma temperatura xorta tkun 800 u hemmhekk jikkondensja u jaqa' qisu xita. Taħġieġ. Hemm ħafna pjaneti strambi. Hemm ħafna pjaneti strambi. Qabel ma nagħlqu dej għax naħseb inna d-dejjin. Inna d-dejjin issa. Einstein kien qal li hemm xi ħaġa stramba fir-realtà. It-teorija ta' Jim Gates taf kif inhi li jisna tnejxu ġo simulation għax sibna code fejn jisu jaħdem bħal bits tal-internet. X'taħseb dwarha? Taħseb li tagħmel sens jew jiena għalija ma nafx jiena dik ostja lej dik it-teorija mu. Jiena jisna tnejxu ġo simulation. Il-problema hija kif se nindunaw. U ma ġad detektjaw xi affarijiet imma għadha primittiva l-ħaġa. Kif se nindunaw?
jekk inti qiegħed simulazzjoni u s-simulazzjoni hija perfetta, di mhux bħal ta' Matrix. Alright, bdew umu jindunaw. Imma jekk hi perfetta. Mamula minn xi esseri tant intelligenti laqas nistgħu nimmaġinawh. Li jisu kważi Alla. Kif se tinduna? Possibbli, jo. Dik il-problema. How are you going to prove it? Għax inti għandek daw il-bits jisom bħal browser tal-mobile jaħdmu. Imbilli għandek il-bits. Ġifieri hija xi ħaġa. Inti, mem lebda mod, illum filosofikament, laqas nistgħu kważi ngħidu b'biċċert jekk neżistu x'aħna. Jien naf li neżisti jien. Imma jiena ifimni, bil-kemm nista' ngħid jekk teżistix int? Filosofikament, qed tifhimni hemm taf li teżisti. Imma jekk inti għandek xi ħadd, jekk inti għandek qawwa li tanti intelligenti, alright, li kapaċi tagħmellek simulazzjoni perfetta, tinsiex, is illum, meta ntlu f'dinjiet virtwali, kemm qed isiru, alright, kemm qed isiru viċin ir-realtà. U bil-VR? Il-VR, virtual reality. U żgur li fl-10 snin li jmiss, daw ħajsiru. U s-sanna Neuralink. Eżatt, daw ħajsiru. Par-realtà. Għax l-axar darba bdejt nara li jistaw jibdaw qabdu din Neuralink u daqs li kikut tkun jieġollu. U daħħalla ġo moħħok, dirett. Dirett. Iġveri inti tara television b'moħħok. Eżatt. Tifhem? Iġveri, kif ħat induna? Jekk inti għandek bniedem battu u dal-bniedem trid iġġalu trid iġġalu. Alright li ju qed jgħix ċertu realtà. Mela għandu Neuralink, inti qed tagħmillu film. Alright, jew nkella mhux film, qed tagħmillu recording. Bħal-logħba bħal GTA. Qed tagħmillu recording li hu qiegħed jiena fi żmien il-kavallieri. Alright? U qiegħed iżommu taħt id-drogeri qiegħda. U minn għalih qiegħed ġo żmien il-kavallieri. Jekk ma jqumx da kif ħajinduna? Hija impossibbli. Allora dawn huma spekulazzjonijiet li huma interessanti ħafna, imma diffiċli immens li dawna. Di bħalma qed ngħidu, kif inħolqot il-Big Bang. Ikonna nammettu. Ma nafux. Għax biex tkun taf, trid tmur qabel dak iż-żmien, imma kif ħadd tmur qabel dak iż-żmien jekk laqas il-ħin ma kien għadu sar. Għalhekk hija diffiċli ħafna wkoll tgħid, ejwa ma kien hemm xi ħadd kien il-barra mill-Big Bang. Ma kienx jeżisti l-barra mill-Big Bang. Ma kien hemm xejn. Għax ma kien hemm xejn. L-ispazju ifforma l-ħin. Meta forma l-Big Bang. L-esplużjoni tal-bidu. Jekk inti tipprova tgħid xi ħaġa, alright li fformat qabel, imbagħad għandna problema ta' dik. Kif ifformat dik li fformat il-Big Bang? Mhux xorta ċikkubriku. Ċikkubriku, eżatt. True story. Interessanti. Le, jena forsi affaxxinanti dil-ħaġa, ġifieri, għax memx ma nistaw nispekolaw u għas nistaw morru lura mbagħad. Dik problema tal-ostja. Dik ifetlek fil-bidu hemm ċertu affarijiet ħafna nies isibuha diffiċli. Għax aħna kurżitajri. Il-bniedem huwa kurżitajr, allura diffiċli ħafna li jaċċetta xi ħaġa. Le, m'hemm spjegazzjoni. Le, ma nistgħux nagħmluha, imma jeżistu affarijiet. Kif kellimna kemm il-darba. The universe doesn't owe us an explanation. Eżatt. Issa sirt nużaħħa sraqtielek dik. Ejwa, qed tifhem? Ġifieri aħna nistgħu biss nispekulaw. Mela Dave, nirringrazzjak, vera kienet interessanti tal-lum. Ħadd gost nitkellem miegħek. Tant ieħor. Nirringrazzjaw lill-sponsors, lil patrickprince.com, il-Tashmon Caterers u 3 Auto Motors. Grazzi ħafna. Thank you, Dave, tal-ostja kienet. Tajba, u naħseb.